Al-profezije, l-irabi dettali. Tazmin li se jirinatu minnu. Ijew f'dal moment. Ijew narfu. Innu għasita. Min irrit jista jinżel. Al-kubdeħ. Tal-alienazzjoni. Moħħna jkun mferrex. U ma nkun qegħdin nifhmu xejn. Iż-żmien li qegħdin ngħixu. Il-grazzi li kun qed jagħtina. Il-qawwa tas-sakramenti. Mulej ħnejna. Kemm taqbżilna titlifna nitilfu s-sabar mo speċjali ma' dawk li ngħixu magħhom dawk li huma tagħti r-responsabilità tagħna uliedna in-nebutijiet Kristonina. Dak il-darba nużaw il-forza, is-seta, minn flok inkunu omli. Minn flok inkunu nixbu l-ġessu ma ġejx biex nfittex dak li hu tiegħi. Biex inkun moħti ma biex nagħti ħajti fidu għall-kotra. Mulej ħnejna. Mulejja l-għatijie jisobija b'qalbi kolla, minn nubieti taħajti kolla. Jisobija mulejja l-ġenna li t-left, u għal-infern irbaħt. Ma fuq kollox jisobija xirreċtek u offendejtek li jinti kollok tiba u ħniena. Nħobbok mulejja nħobbok fuq kollox. Mill-lum il-qoddim bil-għajnuna għadza tijak, ma nidnibx għattu għattiziet, u l-ammur fejdari nitneb. Iżda naħrab dak kollu li tari waqqani fit-tnub. Iħen narina għalla li jista kollox. Jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Il-wifa. U disaħdin nofru għal-familja, għal-bżonijiet tal-familja. Kwen, nitom. U għal-enti għazilt l-istaġurdot San Juan Bosco biex ikun missieru mallem taż-żgħażagħ. Imla lilna wkoll fl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-irwieħ u naqdu lilek biss. U tittalbu l-mwabibnek ġesu Kristu sijidna li huwa Alla. U miegħek jgħixu santa flimkien mal-Ispiritu Santo. Għal dejjem u ta' dejjem. Amen. Noqgħodu bil-qiegħda. Xindavit għam fil-għor, il-mulej kella l-mikkat, il-profeta, il-bagġent tal-għamut u għannu.
مروان جلدانت دانيت المولي كنت ويج أجل مديما آسر بعد منه ويين نميين وقات ماران داوبت وحبار لبوان تريت إنت ليجو بلتني تعبس مقلارت يو تحنا بالتجو مكود دملاد ديا ويج جواران يوم كلا ليكون أمتلتين بستا فايزا إسا أحسبا وقايد لشان بويجب الميطاتي وداخل بويجب نقاف إن حسني بيئة كبيرة خلنا عفيد تلمني عش كبيرة إلى البيئة تلم إما ما ريج معا في دين المدمي والمليبة البستا في سرين من فلودو سهيل بفتير وميتو من فوق من دار سبر سالة سبعين ألف ما تلاقش لك السير بتقيدو على فوق جيروسالم مش يقيدا المولاي صغير بالتالي وقال للاجو لكن هي تقيام الهربة من فوق بسي زمدي تقليم لاجو تقليم كنهدين بالقية عرابة الجبوس شندابة لمن بالاجو يهبط على الناس كلم بالمولاي وأنا أنا ينا تهيب وينا ميت الدنيا إما دام الناس شام هتكون بطول إيدا فوقي وفوق الدار السين الكلمة تعملي سان ريسبونسو الله أحفر لمولاي الهزل ديالي إيني الميدة لاحتياجه مقبولة لياندو ابنو بتياه مستوف هيني الميدة لابدا غزان ما يطلب مولاي وما عنده ابدا غير قلبه يمكن ابنو بتياه ينسى بيته والغزان تياه مع بيته ليش ينقعد قدام المولاي يسأل تويتي وانت فرشي الغزان تبنو بتياه على كل منوت وعلي ليا كتلو في زمان النهاد يا كفور للميت وطران للقات ما يخبوك يمكن انت كان أنا بالتحبيت خرسي اتدواري وتبرحني بالحسينتيا يمكن ان امور Ġesu ma' lejn pajizu u t-ixibli tijaw ma' rumijaw. U ta' wazal sibda għal-jallim fi' sinagoga u ħafna li sema' uħbdew jistalbu jajdu. Mlejn kizbu dan kollu? Xinu dan l-erf li natalu bisan sitra edin isiru daw leġibujiet gbar bideħ. Temmu xil mastro daċċa bi' Marija uħu ġabu ġuze ġuda u xmun. Uħu dubnit mux għal-maħna. Uħuma skandalizza u ruħam minn ħabba fiħ. Għallina uċessu. Ebda profeta mu blaġieħ jak mux pajizu u fos rabaħatu u daru.
hostess. Emmek ma seta' jagħmel ebda miraklu. Tliflijiet idejn fuq ftit morda. U fejjahom. U baqa' bistaġeb bin-nuqqas ta' vidi tagħhom. Ġesù ma ridhullu l-ħula ta' dawk li nħawi jagħlem. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jitina ħafna għax naħsbu. Ġesù jiġi f'pajjiżu, maqrabatu, jidħol is-sinagoga niktar nies li suppost huma mitla tiegħu li jafuh. U jidinna l-Vanġelu skandalizzaw lilhom infushom minħabba fih. Bdew jikkritikawh. Ma ċċettawx. Min jaf kemm ixtaq Ġesù jagħmel mirakli. U l-Vanġelu jgħidilna ċar li ma seta' jagħmel ebda miraklu baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' vidi tagħhom. Ġi Ġesù ifhmu nitajjeb x'qed ngħid. U dawk li suppost li kellhom jifmuh, jarfuh. Jilqawħ keċċew il-barra u jiena nagħmel mistoqsija. U tgħid meta għandu jiġi Ġesù se jiġi l-istess dawk ta' ġewwa jiġifieri qed ngħid tal-Knisja. Dawk lanqas bisha jindunaw bih. U għaj skandalizzaw li l-om infusom u jikritikawħ u jikritikaw dak kollu li kien qed jiġri. U Ġesù veru se jirrikkummenta u jgħid jibqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' vidi tagħhom intom qed ifhmuni x'qed ngħid. Ħuti niftħu għajnejn. Għaliex meta tibda tiftaħ il-Vanġelu tibda tinduna dak kollu li jagħmlu miegħu dak iż-żmien ħajerġa' jsir l-istess jekk mhux għar. Ma seta' jagħmel l-ebda mirakli bin-nuqqas ta' vidi tagħhom. Imma mhux miegħek Don Bosco. Mhux miegħek. Tzija ta' tifla ta' 10 snin, it-tifla tilfet għajnejha ma baqgħetx tara. U dejt tzija toħodha għand Don Bosco, u Don Bosco bil-ħlewwa kollha tiegħu jistaqsi ftit mistoqsijiet minn dejjem kont qama ma tarax. U għamilna mistoqsija. Don Bosco.
Pasqa. Inti trid tara Eva. Alla ma inti trid jekk il-mulej tiegħek id-dawla. Ma tużax għajnejk biex tweġġa' ruħ tiegħek u qed inti fuq biex qed ngħid. U dik għadu tiskull le. Jiena rrid inħobb l-ġessu. U tant kellu fidi f'Marja. Fil-fatt fejn kien bena il-Knisja iddedikata lill-aħħar titlu li aħna nagħtu qabel ma nibdew fil-letanija Reġina tal-Apostli tal-Profeti Auxilium Christianorum għajnuna tal-insara. Kemm għandna bżonna tal-ismin, għajnuna tal-insara. Jitlob is-sliema u qattisa iberika u f'dawk il-mumenti it-tifla taqala xi ħaġa mal-art. U tzija mal-ewwel tmur biex tiġbora u Don Bosco bil-lewwa kollha iwaqqaf li tizzi ħalli għajdilha. U ma tantx kien id-dawl. U tit-tifla tinżel, is-sib ma nafx kienet hekk hux meħita, is-siba din ma kienet tara xejn. Is-siba u Don Bosco għalilha qiegħda tara Eva. Bħalma rrisaq it-tabib ħareġ il-ktieb u qallu Don Bosco. Dawn n-nies kollha naħseb kont qed narhom jien, dawk kollha fiqhom minn għandek. Qallu jien ma nfejjaħx ta'. Il-Madonna tfejjaħ, naf dak kollox fidejha. Għaliex ġejt qallu? Għallu xi ma tantx qed noħroġ. Għandi marda kifra. U Don Bosco iras lejh u jgħidlu, tibżax. Ċivi sakrament ta' tqarbina. U dak wieġbhom ma nistax. Għaliex għallu? Għallu xi ma nemmenx, jien għadju, ma nemmenx. Imma Don Bosco bniedem imlieb blaref blerf għallu ma naqbiex miegħek. Għallu għax kieku ma temmix, ma ġejċ għandi. U minn flok għada jiddiskuti Don Bosco bħalma xi kultant nippruvaw niddiskutu aħna. Niżel argumtej Don Bosco. Dak niżel miegħu. Rotti s-salib, ratti s-salib. Kien jara ċar il-fejqana marbut ħafna mal-istat ta' ruħ tiegħek. Imma aħna xi kultant qed nitilfu kollox. M'aħniex qegħdin nindunaw daw il-mirakli li kienu jsiru nistgħu naraw xi programmi llum fuq it-television stazzjonijiet Maltin. U forse anke daraw xi saċerdoti u tisimgħu xi saċerdoti li jitkellmu li m'għadhomx jemmnu la fil-viżjonijiet, la fid-darijiet u lanqas fil-mirakli. Naħseb li tlift il-fidi ħabib jekk titkellem hekk. Għax il-fidi hija kollox marbuta. Mhux ma' dak li inti tmiss bidejk, ma' dak li inti temmen f'Ġesu Kristu li huwa ħaj. Li jagħmel l-ġubijiet bħalma kien jagħmel, għadu jagħmel u jibqa' jagħmel.
Nixtieq nisbitxa billi naqralkom ftit sentenzi mill-kitbiet tiegħu għaliex qed nara lilkom li intom ġenituri nanniet kieku tafu kemm jagħti prinċipji ta' responsabilità fit-tmexxija lejn ulied. Kemm drabi wlieti matul il-ħajja twila tiegħi fittixt infihem li l-nifsi fuq din il-verità kbira. Għax aktar ħafif tinkolla mill-li tinstabar. Tgħeddet lit-tfal mill-li tfehmhom. Anzi kolli ngħid aħna fin-nuqqas ta' sabar u supervija tagħna insibuha ħaġa aktar komda għalina jekk nikkastigaw l-tarasom jibsa. Mill-li nikkoreġuhom u naħmluhom u naħmluhom bis-sod u l-ħlewwa. Jien nixtiekom tiftakru fl-imħabba ta' San Pawl dik l-imħabba li kien juri ma' l-insara l-ġodda u li sikwit kienet taqbiżlu dmuħ minn għajnejh u ġalhom jitlobhom bil-ħniena meta kien jarhom xi ftit qal biex joqogħdu għal dak li kien qed jgħidilhom. Qed jgħid lill-sħabu li għandhom ir-responsabilità ta' tfal u żgħażagħ, ma qed jgħid lilna wkoll. Araw li ħadd ma jgħid bikom. Li intom malaj jitilawkom u tinkollaw. Ma kienx magħna waqt li nkunu fuq it-traffiku kieku, għax naħseb jgħid żewġ kelmiet iktar minn hekk. Iftħu għajnejkom għax xejn min ħaġa ħafifa biex aħna nikkoreġu inżommu ruħna b'dik il-perseveranza hekk meħtieġa. Biex ħadd ma jista' jaqalu frasu li bekk nkunu rridu nuru is-seta tagħna jew inxerdu l-adab tagħna fuq it-tfal. Ma nistgħux ma nħadmux is-seta fuqhom imma jew inħarsu lejhom bħala wliedna għax bqajt jitkellem fuq dawn it-tfal li kienu taħt ir-responsabilità tagħhom minn ħaġa. Unkunu fostum isna għaddeja taħħom. Bħal ġesu. Li ġimux biex jikkundanna u jikmanda. Imma biex jobdi. L-istess ħjiel ta' seta imissu iġalna nistħu. Is-seta tagħna fuq it-tfal ma nħadmuhiex jekk mhux biex naqduhom. Kien jagħmel Ġesu mal-Apostli. Kienu nies ma jafu xejn bla tagħlima. Anzi ftit kienu fedili u kien jistabar bihom. U l-istess mal-mitibbin kien jiġi pruħu magħhom bitjiba kbira. Ishom ħbib meħtla tiegħu. Qed li xuħud kienu jistaġbu bieħ. Oħrajn jiskandalizzaw ruħhom. Fil-waqt li oħrajn kienu jintlew bit-tama. Li jaqraw il-maħfra minn talla. Kien għalhekk li joritna inkunu ta' qalbelwa omli. U mawlidna. U għalhekk meta nrażluhom jekk nonsu nreġgħu lura l-kollha kollha tagħna. Jew għall-inqas imberdu għatant ninkunu isna wara bniha għal kollox. Ma nkunux nies bi spiritu mħawwat b'ħars ta' tmaqdir f'għajnejna bi kliem inigges fonna. Ma nkunu nies
li jennu l-lum u jittamawa l-qoddim kif jixraq namlu dawk l-luma tassew mis-sirjiet. Kollum ħeġġa biex jikkoreġu u jmexxu lill-ulieda tassew aħjar. U fiċ-ċirkostanzi l-aktar tqal li żied jaqbel li nitolbu lil Alla bil-ħnina u bl-umiltà milli ninfexxu b'ħafna tpaċbiċ li mhux biss irriex lil min jisimgħu imma ma jkun tabda fejda għal minn uħati. Xtaqt nispiċċa naf li għaddilkom f'dettalijin. Din l-ittra li tinsab fit-tieni qari tal-uffiċċju tal-qari fil-festa ta' Don Bosco. Dak il-mowbaj mill-sinjal biex nieqaf u se nobdi. Tatina l-frott ta' salvazzjoni bi Kristu zidna. Amen. Il-mulej ma' kum. Nerfu qlubna l-fu. Nisuħaj il-mulej għala tana. Sewa u xera ta' s-siru mulej mis-siqqa disa la ta' dijem li tista' kollox. Tajjeb id-daġi ta' salvazzjoni tana li dijem u kullum kien irrotu l-ek ħajr. Ġesu Kristu zidna. Għax biex timla bil-fera knisja tiegħek fil-festa ta' San Bosco. Int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issa ħaħaf bil-erf bit-talim u xandar u tilqad talb jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu mal-Qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifjir u ngħidu bla jeda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-iżejxt, smewwitu l-art l-mija bil-glorja tiegħek. Osanna fluidus. Osanna fluidus. Ġesu mamu bija salta fuq il-Knisja. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn ta' kull tusija. Qaddis għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti. Il-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u t-tem ta' Sidna Ġesu. Meta kien se jingħata biex mirajħ ibati għall-ħobż rati l-ħajr qasam. Tali dixxipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn tagħna għax dan huwa ġismi li jingħata li. Ekku kol wara dik l-ħal kalċi, reġarat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu qal, ħudu, u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demi xxerret għalikom u għall-ħafna, għall-maħfra tat-tnubiet. Għamlu tagħna. Thank you.
خلي الابدا اترتا دمك تنشتري ده شين ده المستير وتلفيت تانا ونهبرو موتيك مولي نشاندو بالفير امنتيك استنهاك سما تيجي في الكلاريا والي كانو نمرو دام تفقيرة الموت امين تسيدنا جيسو كريست نفرو لك مولي الخبز تالخيا والكالجي تالسالفاتسيوني نردو لك خايتا لرشبك تلقناهم قديمك مش نبتو Iċċa kontana nitolbu l-Ispiritu Santo jaqadna bġisem wieħed li jenna li naħdu sem il-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mu li fil-Knisja tiegħek imxerta għad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħejna lina l-koll nitolbuk u għatina wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Verġni mqatsa mal omna ma' San Ġuseb l-Arus tagħha, ma' San Ġwan Bosko, mal-qaddisin protetturi kollha tagħna li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabuk b'Ġesu Kristu. Ibnek, bi Kristu. Ma Krist, fi Krist. Jiena tal-ile kalla missili tista kollox, flimkien ma l-Ispiritu Santu, kull ġi u glorja, għal-dejjem, ta' dejjem. Amen. U flimkien, jitolbu talba li għallimna Ġesu stess, it-talba ta' salvazzjoni tagħna. Missirna, li jinti fisma wiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, Ikun it-tritint kif is-sema ekda fl-art, ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, affrinna d-nobietna, bħalma naħfru l-minuħa tijalina, la daħannix fi t-ġrib, iżda l-isna mit-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull teni. Għatina fi t-tiba u nina t-tilek il-paċi fi zmenna, biex nkunu xilsa dejjem mit-nub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw. Il-lena u l-miċija ta' salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Tħares li jitna bietna. Iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslu mulaqda li inti trid fiha li tgħixu santa għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-qam, ossu, il-paċi ta' Ġesu. Il-ġisem flimkien mat-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu sorna se tqarrbna bihom għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-la tneħħ in-nubiet ta' dinja. Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u dem tiegħek. Ma tkunx ta' kundanna għalija. Iżda fehnina tiegħek tkun għalija ħajsir ma' fejqan ta' ruħi u ġisem. Dan Ġesu. Dan il-ħaruf tal-la. Dan huwa dak li neħħi n-nubiet tad-dinja. Ħini aħna mistiedna l-dilek la qaddisa. Mulej ma jistwalix li tidħol ta' tissaqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda irruħi tkun infejqa. Mulej ma jistwalix li tidħol ta' tissaqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda irruħi tkun infejqa. Mulej ma jistwalix tħol ta' tissaqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda irruħi tkun il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
ta Kristo atisni, gjysem ta Kristo salvani, tem ta Kristo usini, elma ta kustat ta Kristo asani, pasioni ta Kristo sabarni, o Gesù hani nismani, il piagi ti e kabini, taline at në feret menek, bladu hazin harisni, fissia ta me uti sejali, që wahdanek il-ani, Shmalangelo addisin tijak, mfarek, al-dijem ta-dijem. Amen. San Michele Arcangelo, tħolalina fit-taqbida, kun inti l-ajnunatana kontra l-ħazin nassista xetan, iraznu għalna turbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawa talla fil-qir tal-infern, xetan, l-ixspirtu nsina l-or, ġerru fit-dinja, tal-fin. U għadam it-tlet profezije ta' Don Bosco jgħid li fix-xahar tal-fjuri, qed jirreferi għal Mejju, meta jkun hemm żewġ full moons, l-affarijiet ikun diġà għaddew ħafna. L-ewwel wieħed li jmiss issa żewġ full moons. في الشهر تميو في 2026 في الوهد وثلاثين تميو إيه الفيزة وقول تالمادونا الفيزيتاتسيوني ويهد نبادية يجيداك يكونوا خفنا جرايد لجادهم Fakarkom fil-program tħana, għadan kunu għawek fil-disa un-nofs tibda Rosario fil-axra il-qotisa, il-mitkalmu ta' fil-axija, bil-dax un-nofs il-lejl sija adorazzjoni, bil-nofs il-lejl wara namlu il-qotisa. Il-ġima fil-axija nkunu fuq il-televizjon, nasab UTV jessa, ed nasabu li UTV, tajjeb. Fis-sitta un-nofs il-qotisa u fit-tminja un-nofs il-program Ġesu jiena nafda fik. Is-sibt fis-seba' un-nofs inkunu għawek, il-ħadd fis-seba' kwart ta' filgħaxija dejjem inkunu. Tax biex moment żgħir ta' adorazzjoni għax ħajkolli nitlobkom biex tafruli indunajt li l-ħin għadda ġmielu. Nitob. It-qarbina mazza li għamilna mulejt ħijina għallena ta' dejjem l-istħallu Sam Juan Bosco tal-li kiena amministratu fidijiet għal-misteri tijak bi Kristu sidna il-mulej maqo baxu ras l-ġivu l-barka talla u berikkom għala lista kollox il-missir u li ben u li spiritu santo moru eċu fil-paċ ta' Kristu moment zaħta Jesus, adoriamo.
ġiel tartan tem li ġessu uffra fil-passjoni għadisa tem. Bissirna li jinti fisma wieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tirtint kif is-sema ekda fl-art. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Għadina d-domma, frenna d-nobenna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Missier u lill-Iben. U lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġel. Ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għadina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u t-tem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Santo Paracleto, Birka Biro Malla Maria Santissima, Birka Lem Azzama Colato Concezio Vitaha, Birka Glo Gloriosa Fissama, Birka Lissanta Maria Vejni Uom, Birka San Giuseppe Rusca Sismota, Birka La Flangel Atisi, Farum Lin Tonchinus Colla, Ashbira Yetubi Tumana, Gloria al Messir, o del Ben, o del Spirito Santo. Minerita stai